Tbissima sinċira u emozzjoni ta' ferħ. Dawn huma l-kliem li jistgħu jiddeskrivu l-imġiba tan-nies preżenti waqt iż-żjara tal-Prinċep Charles u d-Dukessa ta' Cornwall fil-Belt is-Sikta tal-Imdina. Din iż-żjara kienet l-aħħar impenn tal-altezzi irjali tagħhom f'pajjiżna. L-ewwel impenn f'din il-belt bdew permezz ta' żjara qasira fil-Katedral ta' Malta, is-sede tal-Knisja f'Malta. Hemm iltaqgħu mal-Monsinjur Arċisqof ta' Malta Charles Xikluna biex imbagħad daħlu ġewwa l-koll flimkien għal mument privat bejniethom. Hemm ħafna affarijiet li jaqduna bħalma qalli il-Duka ta' Edinburgh l-bieraħ wara kollox aħna nsara. U dan huwa mument fejn l-insara jiltaqgħu fid-dar ta' Alla u nħossuna uliet l-istess missier. Ma stajniex ma ninnutawx il-ħeġġa tan-nies preżenti li stennew b'ħerqa kbira din iż-żjara fosthom anzjana li għandha kuntatti tajba mal-familja rjali u familja Ingliża li ilha tgħix f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 7 snin. We're an English family living in Rabat and we've been here 7 years and we're just very excited to have the opportunity to see the royal family. Jiena l-Prinċep ġant għajt miegħu għax jiena dak għandi l-oner ukoll minn għandhom jiena. Min hemm irħowla bil-pass lejn l-ogħla post fl-Imdina is-sur li ħares lejn it-tramuntana ta' Malta. L-altezzi rjali deru japprezzaw il-veduta għal ftit minuti biex wara komplew iduru mat-toroq dojoq tal-Belt. Kontinwament deru jieqfu jitkellmu mal-persuni preżenti fosthom residenti. Kellna konnessjonijiet qawwijin ħafna fi żmien hawnhekk, jiġi speċjalment meta kien hawn l-Ingliżi f'Malta u meta kellna ħafna konnessjonijiet mal-forzi, speċjalment anke mal-Prinċep. Ħadd pjaċir ħafna kont rajthom anke Ingilterra u rajthom hawn ukoll. And it is honor li kellna Reġina Malta għalija. U b'din il-memorja ta' wieħed mill-isbaħ postijiet f'pajjiżna intemmew l-impenji tal-Prinċep u d-Dukessa f'pajjiżna.